Merbħa dan is-santwarju biex niċċelebraw flimkien l-istennija tal-mulej li ġej fostna fl-isem tal-Missier, tal-Eben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ġej l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ejja mulej Ġesu hija l-għajta tal-Knisja f'dan iż-żmien tal-Avvent. Għax aħna niċċelebraw il-miliet fejn niftakru l-ewwel biġġa. Imma Ġesu qiegħed fostna, nilqgħuh b'qalb safja billi nitolbuh maħfra taħtijietna. Mulej, int li kont imxandar mill-profeti fl-Antik Testament, mulej ħnina. Kristu, inti li ġejt fosta bħala bniedem, Kristu ħnina. Mulej, int bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek qiegħed fostna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. L-udisa din nofruha għal Nikolas, Marija, Assunta u Manuel Kassar. Nitolbu. Għatina l-grazzja mulej Alla tagħna li nistennew bil-ħerqa il-miġġa ta' Kristu ibnek biex meta jiġi u jħabbat isibna nisru fit-talb u ferħanin fit-tifħir tiegħu u li Alla u miegħek jgħix u jisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dakinhar ir-rimja tal-mulej tkun ġmiel u glorja u l-frott tal-art ikun gburija u żina tal-fdal ta' Iżrael. U jiġri li min jibqa' f'Sion u min jitħalla f'Ġerusalemm qaddis jissejjaħ min hu miktub għal ħajja f'Ġerusalemm. Meta Sidi ikun nadda fil-ħmieġ tal-bniet ta' Sion u ħasel id-dmija ta' Ġerusalemm minn ġonofsa bruħ il-ġustizzja u brieħ il-qerda. Joħloq il-mulej fuq il-medda kollha tal-muntanja ta' Sion u fuq in-nies miġmuha fiha sħaba binar u duħħan u dija ta' nar iħeġġeġ bil-lejl. Għax fuq kollox tinfirex il-glorja bħala rix għaddel misħana binar u ken u l-uħ mill-irwiefen u x-xita. Il-kelma tal-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej, immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalemm mibnija bħal belt, magħquda ħaġa waħda. Leja it-tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Itolbu sliem għal Ġerusalemm. ħajkollhom is-sliem dawk kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm is-sliem ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Minħabba ħuti u ħbiebi ħallini ngħidlek is-sliem għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq illi jkollok il-ġid. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Mulej Alla tagħna, ejja ħateħlisna, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnawm u ressaq fuqu wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu: Sinjur, id-dar għandi l-qaddej mixħut mifluġ u batut wisq. Qallu Ġesu: niġi jien u nfejqu. Allura qallu ċenturjun: Sinjur, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda int qgħid kelma waħda u l-qaddej tiegħi jifieq. Għax xejn ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħadd ieħor u jien stess għandi soldati taħti li l-wieħed ngħidlu mur u jmur, li l-ieħor ngħidlu ejja u jiġi, u l-rsir tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu mixja warajh: tassew ngħidilkom, f'ħadd minn Iżrael ma sirt fidi bħal din. Jien ngħidilkom li jgħat jiġu ħafna mill-Vant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abram u ma' Iżak u ma' Ġakob fis-saltna ta' Smawiet. Il-kelma tal-mulej. Bdejna l-bieraħ kif tafu is-sena liturġika, is-sena tal-Knisja, fejn matul din is-sena b'ritmu tajjeb, sabiħ, ħelu, għaliex ifakkarna fil-misteru tal-imħabba kbira ta' Alla. U x'inhi din l-imħabba li ġie fostna bħala bniedem biex aħna wkoll inkunu fit-triq lejn is-salvazzjoni. U din is-sena liturġika għandha ċerta stages għaliex fil-ħajja nisranija għandna ħafna aspetti illi noqogħdu ħafna attenti. Il-bieraħ minn sema l-quddies kienet dik is-sejħa isru, għodu attenti. U għalax noqogħdu attenti? Għax il-mulej ġej. U waħda mill-ikbar talba li kienet tagħmel il-Knisja primittiva, il-Knisja tal-ewwel żminijiet, immaġinaw wara li Ġesu telessama inħolqu il-komunitajiet, il-Knisja. Waħda mill-ikbar talba kif kienet Maranatha, ejja mulej Ġesu. Kif għadu kemm tal-sema, ejja, iva. Għaliex l-istennija hija żmien ta' ferħ, għax niltaqgħu mal-maħbub, mal-Alla tagħna. Fis-salm responsorjali tlabna flimkien immorru ferħana lejn id-dar tal-mulej. Aħna meta ikena x'appuntament ma' persuna li tħobbna jew li nħobbuha, intom il-miżżewġin pereżempju fi żmien l-Rusija, kemm kintu tkunu ferħanin tistennew li tiltaqgħu mal-maħbub jew mal-mugwata. Meta niġu hawnhekk is-Santwarju ta' Pino, ma niġux ferħ jew btama li naqalgħu l-grazzja għax se niltaqgħu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino mal-mulej u l-bqija. Il-laqgħa tagħna l-istennija li niltaqgħu ma' Alla, niltaqgħu fit-tempju tal-Alla, mhux fis-sterf tal-ġebel Bista, imma li nidħlu fil-preżenza ta' mħabba li Alla qiegħed jurina. U iktar ma nixtiequ, u iktar ma nkunu preparati biex niltaqgħu ma' dan il-maħbub Alla tagħna, iktar qalbna tistrieħ u tagħmel kuraġġ quddiem ċerti problemi. Dan huwa l-ispirtu tal-avvent. Aħna ma nippreparawx ruħna bis-salmijiet. Dik iva għax fil-mezz mbagħad infakru l-ewwel miġġa tiegħu. Imma aħna nkunu qegħdin nippreparaw, nisru, nistennew il-laqa definittiva eterna ma' Alla fl-aħħar ta' żminijiet. Għax din hija triq li twassalna hemmhekk u min verament għandu fiduċja fl-imħabba ta' Alla
iktar jipprepara ruħu biex ikun lest biex jilqa' l-grazzja ta' Alla. Fil-qari tal-lum jagħmel nambata aspett ieħor illi il-Messija kien se jkun dak li jsalva l-umanità kollha, il-poplu kollha. Mhux hekk smajna fl-ewwel qari fejn jiġu l-ġnus kollha biex jiltaqgħu mal-mulej. U l-miraklu li smajna fil-Vanġelju tal-lum f'dan is-sens ma feħx biss il-qawwa ta' dak il-miraklu, imma il-wieħed pagan Ruman fettex u sab is-salvazzjoni b'Ġesu ta' Nażaret. U interessanti illi kif irrakkontana il-Vanġelju ta' Matteo, dan iċ-ċenterjun ippreżenta is-sitwazzjoni tiegħu. Għandi il-qaddej tiegħi marit. X'għamel Ġesu? Niġi jien u nfejqu. Kristu ġie minħabba Alla ġie b'determinazzjoni biex isalva l-umanità kollha. Għalhekk imbagħad fil-Vanġelu qal illi ngħidilkom li jgħid jiġu ħafna mill-Lvant mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda. Dan ifisser għal kontrarju dak li kienu jistennew il-Lut, speċjalment l-iskribi l-Fariżej u l-poplu illi kellu skont huma il-Messija potenti politiku. Imma Kristu ġie bħala dik il-qawwa għal popli kollha. Għalhekk Kristu huwa s-Salvatur tal-umanità għax bil-misteri tal-imħabba tiegħu, bil-mewt il-qawmen tiegħu, Kristu se jippreżenta l-umanità kollha purifikata, mifdija bid-dem tiegħu fl-aħħar ta' żminijiet. Din hija l-istennija tal-popli kollha, ta' dawk li jemmnu f'Alla, li tant ħabna li tagħna l-libnu. Ejja weżet bieħ aħna nistennew u nagħmlu l-għalmu tagħna b'opri tajba biex nilqgħu lill-mulej fostna, speċjalment ġa qalbna biex jagħtina d-dawl f'moħħna biex nagħmlu għażliet insara Kristjani li jagħmlu unur lill-isem tagħna bħala Knisja. Għalhekk b'ferħ nistennew bl-opri ta' ħnina. Ħuti eżies, il-feddej tagħna ġej biex jagħti l-bxara tajba lill-fqajrin. Bil-fer ta' qalbna nofru dawn it-talbiet u fil-waqt li ngħidulu ejja mulej la tiddawwarx, ejja mulej la tiddawwarx. Għall-Knisja biex tkun sinjal ta' tama u salvazzjoni għall-ġnus kollha nitolbu. Għall-pajjiżi li għandhom bżonn il-paċi u għall-organizzazzjonijiet internazzjonali li jaħdmu għalija nitolbu. Ejja mulej. Għall-morda u għall-kull min jinsab maħfus bil-problemi tal-ħajja biex ma jitlifx it-tama fil-qawwa ta' Kristu li ġej fostna nitolbu. Għal din il-komunità miġbura hawnhekk f'dan is-santwarju u għal dak kollha li huma maqudin minnha biex matul dan iż-żmien sabiħ tal-Avvent toħroġ tilqa' mal-mulej bit-talb u bl-emejjel tal-karità. Nitolbu. Nitolbu wkoll bl-interċessjoni ta' Omna Marija ta' Pinu għal dak kollha li b'xi mod jew ieħor jitolbuna biex nitolbu għalihom. Nippreżentaw din il-karba ta' ħutna u tagħna stess lill-Omna Marija biex twassalhom għand il-mulej li ġej isalvana nitolbu. Permetturi bħas-soltu talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Signore ci invita per attenderlo e accoglierlo con amore attraverso la nostra scelte di carità e di amore verso il prossimo, perché Cristo possa dimorare nei nostri cuori e
ci dia la luce alla nostra scelta. Preghiamo, nitolbu. Ejja mulej la tiddawwar. Irresqu wkoll it-tal personali tagħna. Ejja mulej ħalli iżżurna bil-paċi tiegħek. Il-preżenza tiegħek fil-kelma tiegħek u l-Ewkaristija timlinna bil-fer. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tubita tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-inna u l-imbit jieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti stess tagħtina u għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq din l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li jien tagħtina fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li inti ħajjejt minn qabel fl-Antik Testament. U fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra bis-seb tal-kobor u l-glorja tiegħu, niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nislu għalih u nistennewh bit-tama għax jien stess wettulna. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin u l-bnedmin ta' rida tajba, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawet u l-art umlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawet, imbirek minn ġej fi sem il-mulej, osanna fil-oli ta' smawet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rgħajx ibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull dan. Għalhekk
aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbuk tilqana hawn qudimek biex naħduk. Miċ-ċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'disawijiet li jimna li jieħdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar f'ħutna Nikolas, Marija, Assunta u Manuel Kassar li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina wkoll nitolbuk, għatilina l-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqassom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Prega u l-Qaddusin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mis-siel li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Kull darba Kristu preżenti fostna nitolbu kif jallimna, aħna insejħu l-imħabba tal-Alla paterna, insejħu il-preżenza tiegħu fostna biex iwettqu r-rida tiegħu. Meta ngħidu tiġi saltnatek. Bil-qalb u b'tama nitolbu. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fil-ġrib iżda ħlisna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li jint trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla mulej Ġesu Kristu. Jitqarbiju ma tkunx ta' kundanna li. Iżda, fit-tiba tiegħek tkun għalija ħarsien fil-ruħ għal-ġisem. Danu Ġesu li ġej, danu l-ħaruf tal-Alla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jiex jidħol ta' t-saf tiegħek. Iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun ġej. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. tas-sena fuq il-kelma tal-mulej, ennammalek o Marija, il-mulej. Bi plaventin to Marija,
tamaskiħa l-qalna għal sama jasal il-fedlej. Idnu beva l-eden għal-ed bib il-ġenna il-ġdid tal-muleja u il-qadeja ladu tana jien it-tirbat. Bibla ventinto Marija tistenna l-arus divin tamaskiħa l-qalna għal sama jasal il-fedlej. Il-mulej jifkulu qalbhom jintejdilna innu fih ħalli fina Kristus ħaltan fermu paċi jimtlew bih. Bibla ventinto Marija tistenna l-arus divin tamaskiħa l-qalna għal sama jasal il-fedlej. B'ringrazzjament komplu nitolbu ngħidu għart id-darbiet. Ejja mulej Ġesu la tiddawarx. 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 Nitolbu. Għamel mulej li l-misteri li għalijom inġbarna ikunu taġġid talina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema. Min din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar ngħidu tlita Mart il-Madonna bl-intenzjonijiet ta' kull wieħed u waħda li ħassem din l-Ewkaristija. Biex bħal Marija nistennew il-miġġa tiegħu. Marija hija l-ikona l-eżempju ta' dik li stenniet il-miġġa tal-mulej. Bl-interċessjoni tagħha u bl-eżempju ejjew aħna wkoll ngħixu din l-istennija u għalhekk ngħidu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Marra tlobalina metin bi bis-sofsija tal-Mart tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Marra tlobalina metin bi bis-sofsija tal-Mart tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija li dħalt fid-din. U Marija li dħalt fid-dinja mingħajr seba' il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.